L-istejjer kważi tkun tixtieq li jgħixhom ukoll. Hawnhekk kien biċċa mir-Red District ta' dak iż-żmien ta' qabel u wara l-gwerra. Ħarsa ta' stretta. Balzunetta tikkix mhux il-bar. Għal-vendetta titlox mhux il-bar. Toħroġ mhux il-bar. Tiskoċ mhux il-bar. Balzunetta Towers, l-aktar kabaret imqareb ta' Malta. Fuq barra fi Pjazza Teatru Rjal mill-11 sas-16 ta' Lulju. www.balzunettatowers.com jew 2122 3216.